Illum nagħmlu tifkira ta' San Alfons Rodriguez. Il-qaddis tal-lum kellu ħafna traċedji u sfidi fil-ħajja bikrija tiegħu, iżda Alfonsu sab kuntentizza permezz tat-talb. Imwieled fi Spanja fl-1533, Alfons wiret il-kummerċ tat-tessuti tal-familja tiegħu meta kellu 23 sena. Fi 3 snin mietu l-mara tiegħu, it-tifla u ommu. Sadattant in-negozju kien fqir. Alfonsu bih in-negozju u mat-tifel żagħżugħ tiegħu mar joqgħod fid-dar ta' oħtu. Hemm sar jaf bid-dixxilpina tat-talb u l-meditazzjoni. Snin wara l-mewt ta' ibnu, Alfonsu kellu kważi 40 sena. Fittex li jissieħeb mal-Ġiżwiti. Huwa applika darbtejn qabel ma daħluh minħabba l-edukazzjoni fqira tiegħu. Għal 45 sena huwa serva bħala dak li jiftaħ il-bieb tal-kulleġġ tal-Ġiżwiti f'Majorka. Huwa kien kważi dejjem fit-talb għalkemm kien spiss jiltaqa' ma' diffikultajiet u tentazzjonijiet. Il-qdusija u t-talb tiegħu ġibed ħafna nies, inkluż San Pietru Klaver li imbagħad sar seminarista Ġiżwita, kif ukoll il-poeta Gerard Manley Hopkins li sar ukoll Ġiżwita minħabba x-xogħol tiegħu tal-bieb. Alfonsu miet fis-sena 1617 huwa l-qaddis patrun ta' Majorka.